Ena Malta ħarġet sejħa għall-offerti għall-iżvilupp ta' ċentru ta' distribuzzjoni ġdid fis-Siġġiewi, wieħed minn 4 ċentri ta' distribuzzjoni ġodda li se jsaħħu s-servizzi tal-elettriku f'Malta u Għawdex matul is-6 snin li ġejjin. Dan iċ-ċentru se jintroduċi żieda fil-kapaċità u l-affidabilità fin-netwerk tal-elettriku li se jkun qed jissupplixxi lill-klijenti fis-Siġġiewi, f'Ħażebbuġ, f'Ħalqormi, fiż-Żurrieq, fil-Qrendi, fl-Imqabba u aktar inħawi fil-madwar. Waqt żjara li għamlet f'wieħed miċ-ċentri tad-distribuzzjoni tal-kumpanija f'Ħalkirkop fejn segwiet lit-tekniċi u l-inġiniera tal-Ena Malta waqt xogħol ta' manutenzjoni u t-testjar, il-Ministru għall-Enerġija Miriam Dalli enfasizzat l-importanza ta' dan l-investiment. Fejn jidħlu distribution centers ġodda, l-Ena Malta ħarġet sejħa għal ċentru ta' distribuzzjoni fis-Siġġiewi u għaddej ix-xogħol ukoll b'ritmu tajjeb ħafna għal ċentru ta' distribuzzjoni fin-Naxxar, fejn hemmhekk tqiegħdu ammont kbir ta' cables biex ikunu lesti għal dan iċ-ċentru ta' distribuzzjoni ġdid ħalli mbagħad ikun jista' wkoll iwassal id-dawl għal lokalitajiet tal-madwar. Iċ-chairperson eżekuttiv tal-kumpanija Ryan Fava spjega kif iċ-ċentru tad-distribuzzjoni l-ġdid tas-Siġġiewi se jinkludi 2 transformers, 2 kmamar għall-switchgear u tamiri ieħor ta' kontroll u protezzjoni. Apparti dan ukoll hemm xogħlijiet għaddejjin fuq iċ-ċentru ta' distribuzzjonijiet oħra fosthom il-St Andrews DC u wkoll dak tal-Imsida sabiex intejbu il-reżiljenza tad-distribuzzjoni tal-elettriku ġewwa pajjiżna. Malta għadha kemm poġġiet aktar minn 18 kilometru mit 30 kilometru ta' cables meħtieġa biex jissupplixxu dan iċ-ċentru tad-distribuzzjoni u biex iwassal l-elettriku f'diversi substations fin-Naxxar, il-Mosta, il-Gargur u żoni oħra fil-qrib. Il-kumpanija qed tpoġġi aktar minn 70 kilometru ta' cables ġodda ta' 11 kV f'lokalitajiet differenti biex iżżid konnessjonijiet alternattivi li jaqduhom ma' ċentri tad-distribuzzjoni u substations differenti. Fil-ġimgħat li ġejjin se jibdew ukoll xogħlijiet ta' cables fin-Nadur u f'lokalitajiet oħrajn.